very first edition of Lovin' Daily. This is going to be an incredible expose of Malta's prison. Welcome to COVID Calls. Mil-1 sa 10, kemm taħseb li se tirbaħ? Naħseb illi 7 ħalli nkun kaut. Ħaddaħħaq bro. Grazzi lilek u grazzi lilha fil-Malta. Have you ever smoked weed? Getting together made effortless. TM6, the all-new Thermomix by Vorwerk. Xarabank jilqakom għall-ewwel darba. U dejjem feħrabtilhom tad-Division 2. Li mumtaz, without any reason. Dak li kienu Twin Towers. Ma ħallux tiġi gwerra fuqna. Kien xreċta. U jisparaw. Ħadd ma jista' jemmen li dan il-Papa. Il-Ġermanja waqt il-World Cup. Insemmilkom il-Pjazza tal-Vatikan. Huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid. Is-sitt eżorċisti. Wasalna Ħajiti. Il-gwerra kellu jmur 6 pajjiżi oħra. Le, mhux huma kienu. Fl-aħħar se jinħeles. Terroristi li għaddew minna u sparaw n-nies synthetic drug li ordnajna aħna. Il-karozza għaddiet minn miegħi. Chris Bartolo jinħareġ mill-ħabs. Triq li minna ġesu għadda. L-istorja ta' Xarabank, l-istorja tiegħek. Merħba. Niselmilkom illum qegħdin nieħdu sem fiċ-ċelebrazzjoni ta' Jum l-Ewropa li ssir fid-9 ta' Mejju. Jiena niftakar meta konna din bir-referendum nidħlu ma nidħlux kena diskussjonijiet interessanti u niftakar jiena biex nikkonvinċi n-nies dak iż-żmien biex nidħlu. Kont immur b'daw iż-żewġ passaporti f'idejja li hija tat-tifel u tal-mara, l-mara tiegħi Ingliża u t-tifel ukoll Ingliż. U kont ngħidilhom dak iż-żmien ara t-tifel tiegħi se jgawdi mill-affarijiet li hemm fl-Ingilterra u f'kull imkien fl-Unjoni Ewropea, imma intom jekk ma tivvutawx iva ma se tkunu bħat-tifel tiegħi, jiena għalhekk qiegħed mhux għalija, jiena ġa qiegħed fl-Unjoni Ewropea. U il-bambirrit li tħallna. U issa l-ironija hi illi irrid nirringrazzjakom tal-li tħallna x'kieku barra qiegħed mill-Unjoni Ewropea u l-mara u t-tifel. Ara kif il-ħaġa daret, dawra tont, literalment. Fil-fatt, inti għandek imma malaj, għandek proposta, mhux vera. Għandek proposta interessanti, ħana jidilhom in-nies l-ewwel. Mela dana l-Unjoni Ewropea biex tiċċelebra din is-sena se
hemm pjattaforma tiġà qiegħda fuq l-internet qed tidher l-indirizzaw taħt. Din il-pjattaforma intom tistgħu titlu ġo fiha u tajdu dak illi tridu illi isseħħ fl-Unjoni Ewropea. Ideat konkreti. Tiddiskutu ma' nies li qed jitfgħu ħafna ideat differenti. Se jkollna ħafna minnaw diħlin magħna u jgħidulna x'jixtiequ mill-Unjoni Ewropea. U tista' tikteb, inti tista' tikteb pereżempju bil-Malti u bl-Ingliż biex trid u n-naħa l-oħra anke ma tkunx tifhem il-lingwa ssir traduzzjoni dak il-ħin. Allura inti qed tispiċċa tiddiskuti mal-Ewropa man-nies tal-Ewropa kollha. Interessanti ħafna, jekk għandek idea idħol u ejda hemmhekk. Għandna magħna lill-Ministru tal-Affarijiet Barranin u Ewropew Evarist Bartolo u lil Elena Greklia il-kap tal-Kummissjoni Maltija. Kap tal-Uffiċċju tal-Kummissjoni Ewropea f'Malta. F'Malta. Ma għandna wkoll il-ex-Prim Ministru, MEP, Dr. Alfred Sand, u għandna wkoll magħna illum irridu ngħidu Viċi President tal-Parlament Ewropew, il-persuna li qed tirrappreżenta bħala Viċi President il-fuq minn 500 miljun ċittadin Ewropew. Kariga importanti ħafna u llum qiegħda magħna Roberta Mezzola. Tajjeb. U kontet tajt inti, għax semmejdi ta' Brexit u l-ħarġu kontet tajt illi? Jina għamilt proposta diġa fuq il-pjattaforma, mela jina proponejt illi il-Kummissjoni Ewropea bħala fismi personali, ovvjament, mhux bħala fil-rwol uffiċjali tiegħi, illi il-Kummissjoni Ewropea għandha toħloq il-kunċett u jadottawa l-Istati Membri ovvjament ta' ċittadinanza Ewropea. Li inti titwilet Malti jekk pajjiżek daħal fl-Unjoni Ewropea, la inti twilet Malti, inti għandek awtomatikament ċittadinanza Ewropea. U once li għandek dik iċ-ċittadinanza anke jekk pajjiżek ma jibqax fl-Unjoni Ewropea ma titlifix. Għax inkella tkun qed titlef id-drittijiet li probabbli nifhem, jiġifieri għax differenti rivoluzzjonarja li hija di. Jiġifieri inti jiena kieku pereżempju jiena passaport Malti, jkollu l-passaport Malti u jkollu jkoll passaport biex nsejħulu hekk tal-Unjoni Ewropea. Jekk Malta toħroġ pereżempju, u hija kif qed tagħmel l-idea. Hekk Malta toħroġ, jien xorta nista' nibqa' fl-Unjoni Ewropea. L-Ingliżi kieku kif qed tajt int. Inti bħala ċittadin, mhux bħala pajjiż. Bħala pajjiż joħroġ kemm irid. X'taħseb inti? Għara xi tqajjem dik, għara xi tqajjem dik. Għaliex, m'għaliex. Għax il-kwistjoni ta' ċittadinanza, il-nazzjon stat iktar li kompli ġilet għalija, għax isma' aħna kif se niġu li bħala pajjiż ivvotajna biex noħorġu pereżempju sewa, imma bħala ċittadini se jibqgħu nemġi. Hemm ħafna nies, speċjalment żgħażagħ, il-maġġoranza jridu jibqgħu. Jien anke nara unfair li l-anzjani spiċċaw jivvotaw biex iż-żgħażagħ joħorġu meta żgħażagħ ma ridux ukoll. U hemm ħafna Ingliżi li jivvotaw biex jibqgħu fl-Unjoni Ewropea li jgergru li jgħidu jiena tlift id-drittijiet tas-suq komuni. Naturalment il-biċċa l-oħra ma nkunux nistgħu nbiħu l-passaporti jekk tiġri biex tkun ta' ħafna jbiegħu. Iva, inti taqbel magħha din. Ma tantx ifhem għax jekk inti membru tal-Unjoni Ewropea, int membru tal-Unjoni Ewropea bħala pajjiż jekk m'intix u ċittadini mbagħad allura ikunu differenti. Illi iżomm in-nies ċittadini tal-Ewropa tal-Unjoni Ewropea meta pajjiżhom ħareġ nara kontradizzjoni. Mela ħanibdew indaħlu ftit idejat ta' nies illi ukoll se jidħlu f'din il-pjattaforma li dalwaqt nurukom anke kif tidħol b'filmat. Naraw. Mela, hello, Kane. All right, Kane. Nselmulek. Karattru interessanti dan, Kane. Kane, inti x'inhi il-proposta tiegħek fuq il-pjattaforma bħala bidwi żagħżugħ. Qed li taħdem full-time laboratorju u part-time bidwi, mhux hekk bħalissa qiegħed. Eżatt. Tixtieq issir full-time bidwi u x'hekk. Iva, nixtieq. Tixtieq, ok. Imma mbagħad qed li l-bieraħ meta tkellimna jienu Anita, meta konna nitkellmu, qedtilna ma għandi biża' kbira li jieħdu li l-art, ġifieri, tispiċċa bl-art. Iva. Ġratlek di għandek din l-esperjenza? Riċentament kont sejjer l-għalqa jiena u sibt kartelluna mdendla mal-ħajt li ħajsir proġett fuq lajn tal-ilma u parti mill-art bejn naħdmu. U jiena minn qabel da żmien rrid insir full time, kont ħanitlaq mix-xogħol
biex insir full-time, għax vera ħassejtni liberu f'da xogħol u li qed nagħmel xi ħaġa tal-ġi tal-pajjiż. Iżda meta rajt di l-kartelluna, pa speċi rakkuntat jgħid il-persuni li rrekomandat fuq il-kartelluna u għalu li m'hemmx mod ieħor li jsir mod ieħor, għalu li hawnhekk irid isir junction ġdid u saqsejthom il-għala, għalu li biex nikkalmaw il-veloċità tat-traffiku. Tilhom m'hemmx mod ieħor biex tikkalma l-veloċità tat-traffiku, hemm ħafna mezzi billi junction kbira li ħatiħu għajn tal-ilma antika pereżempju. Allura jien isni ma ħaġ dak il-pass għax qtajt qalbi għax kull darba li mmur sal-ġurnata tal-lun. Iħossni bit-taqtiħ tal-qalb għax naf li xi darba mmur hemm u nsib gaffa qoddim wiċċi, fimtni. Allura jien nixtieq kieku li hemm xi għajnuna għal daw is-sitwazzjonijiet jew in-nies li qegħdin f'daw is-sitwazzjonijiet biex forsi jsibu xi rimedju, jekk forsi bil-forsi tisdir proġett forsi joffru xi alternattivi, xi soluzzjonijiet oħra ta' kif naħżnu l-ilma jew hekk. Nirringrazzjawk ħafna. Vera sitwazzjoni reali, diġi aħna għandna problema li m'għandniex bdiewa u għandna da żagħżugħ li huwa ġifieri bniedem li studja, dadu ġej bħalissa jgħaddu fil-karozza, dadu ġej minn skola imur da biex joqgħod jgħallimhom jiżiraw. Dan tiħobb ġifieri din ħaġa. Imma jgħidu jaqta' qalbu jew li seħdulu l-għalqa, jew. Jiena nista' nirrakkonta l-esperjenzi personali tiegħi għax wieħed mid-distretti fejn jiena nirrappreżenta laqani mal-bdiewa u mal-familji tal-bdiewa. Fl-istess ħin, tant inħoss li l-futur tal-bdiewa importanti għal pajjiżna li ftit snin ilu daħħalna fis-sekondarja it-tagħlim tal-bidja. Aħna għall-ewwel darba u għallimna wkoll u armajna skola bleli hekk. Immur għand il-familja tal-bidwi u il-mara u r-raġel qegħdin fuq il-mejda jiddiskutu miegħi xi problema partikolari. Fil-rokna tal-kamra hemm it-tifel qed jistudja u l-bidwi idur li t-tifel ara biss ma ssir bidwi. Ara biss ma ssir bidwi. Sadattant l-istudenti tagħna li qed nippreparaw fl-iskel sekondarji jixtiequ jsiru bdiewa, imma m'għandhomx art. Allura bil-forsi rridu norbtu ħaġa ma' oħra, ġifieri rridu nagħtu l-art liż-żgħażagħ u naħseb jiena parti milli nagħtu l-art liż-żgħażagħ u nagħtu ilhom b'ċertezza biex inti mhux għal sena, imma tkun tista' taħdimha. Naħseb ukoll rridu ndaħlu l-idea ta' agrikoltura urbana. Ġifieri diġà fi bliet Ewropew differenti u mhux Ewropej biss, bdew postijiet, bjut u affarijiet oħra qed jintużaw biex ikabru l-bidja. Aktar ma jgħaddi żmien aktar il-bidja qed issir xjenza. Roberta jibża illi jsib il-gaffa ma' wiċċu. Ma taħsibx l-Unjoni Ewropea tista' tagħmel xi ħaġa dwarha din, jiġifieri x'jiġifieri tgħix bil-biża' li seħħdulek l-għalqa. Kbira di. M'hemmx mod kif ankaltuhom iktar li anzi daw in-nies. Id-diskussjoni dwar l-agrikoltura verament nieħdu ħafna u ħafna sigħat u xhur niddiskutu fuq livell Ewropew. U aħna bħala Maltin għandna responsabilità li niddefendu lill-bdiewa tagħna u nagħmlu dak li għadu kif qal Kejn, ġir nassiguraw li l-ebda żvilupp ma jonħoq jew inaqqas mill-possibilità li jkollna iżjed bdiewa bħal Kejn, bħal ħafna oħrajn li jkunu jistgħu jaħdmu l-art tagħna, ituna l-aħjar prodotti li jeżistu fil-bidja naħda minn fid-dinja u nkunu nistgħu ngħinuhom kemm bi flus kif fil-fatt għamilna ftit tax-xhur ilu meta indunajna li f'pakkett kbir tal-agrikoltura is-settur tad-dadam Malti kien ser jitħalla barra u allura jiena ħdimt flimkien mal-Ministru Refalo u oħrajn biex nassiguraw li dak is-settur jiġi protett, imma għandu raġun irridu nagħmlu ħafna u ħafna iżjed. U ħaġa oħra li din minħabba l-pandemija illum qed naħsbu fiha li kieku minħabba diżastru internazzjonali aħna ma nibqgħux possibbli li niddependu fuq il-prodotti li jiġu minn barra. Għandna biżejjed art biex inkabru il-frott u l-ħaxix li jkollna bżonn biex jieklu il-Maltin u l-Awċin kollha. Ħa naraw daqsxejn kif inti tista' tidħol f'din il-pjattaforma x'għandek tagħmel biex tagħti l-idea tiegħek. U l-idea tiegħek se jagħtu kasa. Araw.
Il-Bord Eżekuttiv tal-Konferenza dwar il-Futur tal-Ewropa qed iniedi pjattaforma diġitali multilingwi. Imma x'inhi eżatt din il-pjattaforma diġitali? Din hija app li tippermetti lilek u lil kull ċittadin madwar l-Ewropa kollha li titkellmu dwar suġġetti li għalikom huma importanti. Għall-ewwel darba din il-pjattaforma qed ittik ċans mhux biss li tikteb l-idejat tiegħek, imma wkoll li tikkummenta fuq l-idejat ta' nies oħra. Int min int, tifel, student, ħaddiem, pensjonant, ġenitur, insomma kulħadd tista' tikkontribwixxi biex tagħti l-idejat tiegħek. Il-mistoqsija, l-Unjoni Ewropea x'tista' tagħmel għalik? Pereżempju, kien hemm proposta ta' xi ħadd għaliex għandna noqogħdu nibdlu iċ-chargers tal-mobile għal kull mobile differenti. Għax ma jkollniex charger wieħed għal mobiles kollha. U din il-proposta intlaqet mill-Unjoni Ewropea. Din il-pjattaforma hija disponibbli f'24 lingwa u din tista' tagħtik iċ-ċans li taqsam l-idejat tiegħek online. Mela, int jista' jkollok dibattitu jew konverzazzjoni ma' xi ħadd fl-Ewropa b'liema lingwa trid. Pereżempju jekk int Malti u ktibt idea bil-Malti u xi ħadd mill-Finlandja wieġbek bil-Finlandiż, awtomatikament is-sistema taqleb il-lingwa Finlandiża għal dik Maltija u bekk tkompli d-dibattitu jew konverzazzjoni. Meta tikteb l-idea tiegħek, awtomatikament din l-idea se jarawha u jiddiskutuha. Wara dan il-proċess ser jintażlu nies b'mod indipendenti minn kull pajjiż tal-Unjoni Ewropea sabiex dawn jirrappreżentaw lilhom infushom. Iġifieri int tista' tkun wieħed mis-sitt Maltin magħżula biex titla' tiddiskuti. Din il-pjattaforma se tippermettilek li jkollok vuċi għall-futur tiegħek. Il-pjattaforma hija organizzata madwar suġġetti ewlenin, eżempju it-tibdil fil-klima, l-ambjent, is-saħħa, l-ekonomija, il-valuri u d-drittijiet, demokrazija, l-immigrazzjoni, l-edukazzjoni u ħafna aktar. Din hija opportunità kbira biex inti u l-Ewropej tingħaqdu flimkien b'mod virtwali. Din opportunità inkredibbli li għandek toħodha għaliex hija ħaġa eċitanti ħafna. U allura Roberta li wkoll hija ċittadina tal-Unjoni Ewropea ukoll tista' tidħol fil-pjattaforma, issa jew kelli nsaqsik inti. Kieku kellek tpoġġi, inti għandek il-fora tiegħek kif tagħmilha ma ngħidu, se tidħol fil-pjattaforma u tagħmel suġġeriment. Tgħid ħaġa reali li tista' tiġri, xi tkun ħankelmek mill-aspett personali, ġifieri jiena ta' 4 subien u din is-sena ħaqrithom ħafna u naħseb li għandna niffukaw iżjed fuq l-isports fiż-żgħażagħ tagħna, fit-tfal tagħna. Nistgħu naħseb inħarsu lejn is-sistema edukattiva tagħna, u nirringrazzja lit-teachers li tant ħadmu dawn din is-sena li għaddiet. Imma naħseb li għandna nagħmlu iżjed focus u mill-Unjoni Ewropea nistgħu noħorġu guidelines ta' kif għandna nagħtu lit-tfal tagħna iżjed libertà li jagħmlu iżjed sports li qattaw iżjed żmien barra minn djarhom jekk hux barra minn pajjiżhom għaliex nagħtuhom l-opportunità li jsifru speċjalment għal dawk il-familji li ma jistgħux jaffordjaw li jagħmlu hekk. U li nagħtu il-possibilità li tfal tagħna biex jaraw joħorġu mill-erba' tikmamar li ilhom maqfulin ġewwa din l-aħħar sena u jimirħu fl-aspirazzjonijiet tagħhom u jkunu proud li ġejjin minn Malta u jistgħu jmorru kull imkien u jagħmluha ma' kulħadd. Fil-fatt antiċipajt din il-ħaġa li x'proppju magħna għandna lil Elio Spiteri li huwa headmaster u dan ukoll se jitkellem ċertu qawwa anka minn esperjenza fuq l-isports, fuq l-idea li tfal jiċċaqalqu. Elio, insellimlek.
Mela, jien ovvjament naħdem fil-qasam edukattiv l-iktar fl-iskejjel primarji li nixtieq huwa illi l-Ewropa hekk tagħmel xi ħaġa biex aħna fl-iskola kuljum ikun hemm 30 minuta iddedikati għal taħriġ għal eżerċizzju fiżiku, dak illi ngħidulu PE. Ovvjament biex dan iseħħ hemm bżonn tinbidel naqra il-mentalità b'mod ġenerali f'dak li għandu x'jaqsam ma' l-eżamijiet. Diġà tneħħew l-eżamijiet ta' nofs is-sena, tajjeb ħafna. Għadhom ma tneħħewx l-eżamijiet annwali u l-benchmark. Dawk għandhom jitneħħew. Diġà għandna l-assessjar li qed issir fl-iskejjel tagħna hija għodda tajba ħafna, iva hemm bżonn intejbuha din, imma hemm bżonn inneħħu l-eżamijiet għax inkella se nibqgħu dejjem nirreferu għal suġġetti bħal PE bħala ekstrakurrikulari flok suġġett importanti daqs is-suġġetti l-oħrajn. Grazzi, Lelio. Lelio mill-Happy School di jisimha Happy School, għal vera happy hemm ħafna tfal ferħana. Inti taqbel magħha din mela, da qed jgħid l-Unjoni Ewropea timponi ġifieri li jkollna tfal li jagħmlu l-eżerċizzju. Hija idea tajba ħafna, ma naħsibx li hemm għalfejn ikun hemm liġi għaliha di. Jiena naħseb li diġà hemm skejjel li jattwawha u jimplementawha b'mod iktar regolari. Hemm skejjel li ma jaswawiex, ta' sorry. Imma sta għalihom huma u tfal. Ġifieri żob, bir-rispett kollu l-Unjoni Ewropea tajjeb tiddefendi dudu u sewwa tagħmel. Vera din, ġifieri tgħidlek hemmhekk daw id-dud, allura tibnix jew tgħidilna x'nieklu, tiċċekkja eżatt x'nieklu minn ġola għall furketta, ma nafx kif jgħiduha ma from the farm to the fork. From farm to fork. Farm to fork. Ġifieri qed timponilna affarijiet, allura di li ħafna li żomm it-tfal 5-6 bil-qiegħda ma jċaqalqux, għaliex di ma timponix u tgħid li daw li jċaqalqu. L-ewwel nett ovvjament hija kwistjoni ta' kompetenzi, però l-Unjoni Ewropea diġà ħarġet anke charter ta' drittijiet ta' tfal illi tgħid speċifikament illi t-tfal għandhom dritt għal healthy lifestyle, għandhom dritt għall edukazzjoni u healthy lifestyle tinkludi ovvjament il-moviment fiżiku, l-attività fiżika. Issa l-Kummissjoni Ewropea kif inhi attwalment l-edukazzjoni mhix kompetenza tagħha, ġifieri tirrakkomanda biss tista' f'dan il-każ u għamlet rakkomandazzjoni diġà. Hemm pajjiżi li diġà qed jaħdmu fuq u naħseb anke Malta, il-Ministru Bartolo jaf iktar minni żgur. Għandna l-Iskola tal-Isport li naħseb jagħmlu ħafna iktar minn nofsija sport kuljum. Dawk mhux għal dawk. Ġifieri jekk inti għandek suġġett li suppost isir, għaliex ma jsirx, trid timponi li dan irid isir. Issa ovvjament fuq naħseb anke politika nazzjonali hemm modi kif jistgħu jsiru u żgur l-Unjoni Ewropea ma se tgħid le għaliha. Okay. Baris, ċert li Lelio għaf li naqbel miegħu, jien stess nibda l-ġurnata b'nofsija eżerċizzju fiżiku kuljum. Ekku, jien fil-fatt li jekk minn dum għadek xed Ministru tal-Edukazzjoni għatlek diġà. Rajtek ħadd irruħ, le mhux biċċa bis-serjetà qed ngħid. Nispera li anke l-edukazzjoni ħadet ir-ruħ. Le, ma apparti ċajt. Ġifieri li aħna żidna l-edukazzjoni fiżika, trid tiżdied iżjed, jien kont ippruvajt indaħħal moviment u hemm skejjel li jagħmluha li jibdew il-ġurnata jew anke matul il-ħin. Jagħmlu mill-inqas kilometru jimxu kuljum, dik tista' tagħmel ħafna ġid, trid torbotha ma' kif qal Lelio. Iddaħħal l-assessjar flok l-eżamijiet l-istess. Bdejna billi neħħejna l-eżamijiet kollha u tagħmel assessjar serju. Imma l-edukazzjoni fiżika hija kruċjali ħafna. Mela ħankomplu nisimgħu iktar idejat għal din il-pjattaforma illi imbagħad se tiġi kif se taraw issa fil-fatt se tiġi diskussa f'livelli tal-Unjoni Ewropea l-idejat tagħkom u wkoll bejn 6 u 8 persuni Maltin se jintgħażlu biex imorru hemmhekk bl-idejat tagħhom u hemmhekk jiddiskutu mal-Unjoni Ewropea jiddiskutu il-proposti tagħhom. Ħaġa vera interessanti dina. Mela, maħna għanna l-Melik, nsellimlek Melik, għarajt kif inti. Melik irrit ngħid illi fil-waqt li jistudja ħafna l-Unjoni Ewropea, Melik ukoll mar hemmhekk u tkellem fl-Unjoni Ewropea u meta mort titkellem saqsejthom domanda importanti li kienet x'kienet Melik id-domanda li saqsejthom. So bażikament saqsejthom x'qegħdin jagħmlu biex jevitaw kemm jista' jkun limit fl-Unjoni Ewropea.
flipha biex ma jsirx mederju. Is-suġġeriment tiegħi huwa li l-Unjoni Ewropea toħloq tip ta' viża li tassigura passaġġ iktar sigur u binqas xkil sabiex għax dawn in-nies l-Unjoni Ewropea għandha bżonnhom kemm għall-futur u kemm għall-issa. Ok, Melik, mela tgħidilna dan li saqsa għaliex qed inħallu dawn in-nies ibugtu għaw min jgħid li l-Mediterran spiċċa su ċimiterju u qed jipproponi viża mill-Unjoni Ewropea biex dawn kunu jistgħu jiġu tgħid għax għandna bżonnhom, naturalment għax għandna ngħinuhom għax għandna bżonnhom anke fid-dinja tax-xogħol pereżempju. Il-proposta li qed tagħmel l-Unjoni Ewropea tmur f'din id-direzzjoni għax l-ewwel nett anke kif qed jgħid Melik għandna bżonnhom u fis-snin li ġejjin se jkun iżjed bżonnhom. Jekk tara kif se tkun il-popolazzjoni tal-Unjoni Ewropea fil-30 sena li ġejjin, se nitilfu xi 45 miljun fl-età tax-xogħol. U se jkollna popolazzjoni anzjana. U allura għandna bżonn in-nies li jaħdmu, jiġifieri li tiġi organizzata emigrazzjoni legali hija importanti ħafna u fil-proposta qiegħda hemm. Il-problema mhux hemm qiegħda, il-problema qiegħda biċċaqliq ta' nies minħabba jew persekuzzjoni jew minħabba faqar jew minħabba gwerer fejn huma u jaqsmu l-Sahara u jaqsmu l-Mediterran u għandna jmutu anke din is-sena diġà kellna imwiet mhux ħażin. Dik hija sfida kbira, konna qed insemmu kemm sfida anke tal-vjolenza domestika tal-immigrazzjoni hija ikbar minn dik għaliex fil-ħafna gvernijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea l-istess, mhux l-Unjoni Ewropea, ħafna gvernijiet tal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea ma jridux li jaqsmu flimkien dawn li jaslu. Allura jkollok problema kbira u fuq hemmhekk l-aktar li jimbuttaw lura u ma jridux li naslu. Hemm il proposta li inti pajjiżi li jaċċettaw l-immigranti ikunu finanzjati minn pajjiżi li ma jridux li jaċċettaw. Diġà qed dik il-proposta. Ejja għalhekk qed ngħidlek, taqbel magħha. Ma ifhimha jiena li naqbel żguru għax dak li qed jissuġġerixxi Melik, pereżempju diġà jsir bejn il-Marokk u Spanja. Ekku. Imma li rridu nagħmlu li fl-Afrika pereżempju irid ikollna relazzjonijiet tajbin mal-Afrika. Imma relazzjonijiet serja u mibnija fuq l-onestà li l-pajjiżi tal-Afrika nħallhom joħolqu l-ġid u joħolqu x-xogħol hemmhekk. Mela inti minna waħda qed tgħidilhom ma rridx iż-żgħażagħ tagħkom jiġu lejja, imma il-kummerċ li nagħmlu magħhom esportali it-tadama, mhux il-bot tat-tadam, il-bot tat-tadam irid nibqa' nagħmlu jien, inti esportali t-tadama. Inti esportali il-miżwed tal-kafè, mhux il-bot tal-kafè. Allura kif se jinħolqu l-jobs fl-Afrika biex dawk iż-żgħażagħ jibqgħu hemm? Jiena ċert li ħafna żgħażagħ jkunu jridu jibqgħu hemm kieku. U allura dak li qed jissuġġerixxi Melik irid ikun f'qafas ikbar ta' sħubija mal-Afrika għall-iżvilupp tal-pajjiżi Afrikani. Iva bażikament din hija l-proposta li ilha ssir ħafna. Illi l-Unjoni Ewropea jkollha politika tagħha ta' immigrazzjoni. Li tkun immigrazzjoni legali. X'bħalissa ma teżistix di. Ara pereżempju fl-imod meta l-Malti jkunu jmorru l-Awstralja u meta jkunu jmorru l-Kanada. Kien hemm politika ta' immigrazzjoni Kanadiża jew Awstraljana li kienet legali u kienet titħaddem kif qed tgħid int. Sa waħda mill-affarijiet kurjużi hija di li l-Unjoni Ewropea bħala Unjoni Ewropea għax mhux kull pajjiż l-istess għandha bżonn l-immigrazzjoni. Għandha bżonn numru sostanzjali ta' nies mhux biss f'ċerti snajja, imma wkoll f'ċerti direzzjonijiet ta' studju, ta' xogħol manwali, eċetera. U kienet tagħmel sens, naħseb li għadha tagħmel sens. L-Unjoni Ewropea jkollha l-politika ta' immigrazzjoni legali tagħha biex imbagħad dawn il-pajjiżi li qed insemmu aħna, li qed issemmi int, imorru l-uffiċjali tal-Unjoni Ewropea jkollhom skeda ta' x'inhuma bżonnijiet, ikollhom l-applikazzjonijiet li jkunu saru mill-individwi u l-familji tagħhom u jkunu jistgħu mbagħad kif tgħid jivvjaġġaw u jqogħdu fl-Unjoni Ewropea b'mod legali maħsub inqabel. Imma sa issa anke fuq din ħaġa fost il-pajjiżi Ewropej mhux qed ikun hemm bil. U b'dan l-argument li qed tagħmel int, hekk nieħdu pajjiżna pereżempju, illi
kien hemm żmien kienu qed jgħidu li jridu xi 20,000 kull sena hawnhekk biex minħabba l-ekonomija, minħabba li ma kenniex nies jaħdmu, forsi wara l-pandemija se jerġa' jiġri l-istess. Minn dawk l-eluf, bas ma nistgħux aħna flok ngħidulhom folab nieħdu minnhom biex jgħinuna fl-ekonomija x'għandna bżonnhom daw ukoll. Mill-immigranti illegali qed tgħid? Mill-immigranti regolari? Jien niddeq ngħidulhom illegali, ngħidulhom immigranti regolari. Jiena nippreferi l-kliem li jkunu ċari, huma illegali. M'għandhom l-ebda permess legali biex jitlu f'pajjiż, diplomatikament biex tmur minn pajjiż għal pajjiż, jew kollok bżonn viża, allura permess. Jew għandek il-permess pajjiż ma' pajjiż biex tidħol pajjiż ieħor. Allura huma illegali trid tgħidha di. Issa jekk hix kelma peġorattiva ma darix peġorattiva, nara eżatta. Imma f'dak li għandu x'jaqsam imbagħad ma' dawn il-bżonnijiet li qed issemmi int, naħseb huwa wkoll anki ta' natura ta' protezzjoni soċjali għal ħaddiema Maltin. Għax ma jkollhomx dat tip ta' permess ħafna drabi jispiċċaw jiġu esploitati u dej għandek katt jieħdu x-xogħol ta' ħadd ieħor. Jitħallsu anqas jiġu esploitati u l-Malti jitlef ix-xogħol tiegħu wkoll. Tal-każ mhux hekk kien qed jiġri ġifieri li m'għandniex nies biżżejjed u għandna bżonnhom mhux hekk tal-każ. Imma ifhem mhux qed jieħdu xogħol tal-Maltin, qed jieħdu xogħol lil Maltin mhux qed jagħmlu fil-verità. Għax qed jaħdmu x'imkien ieħor, full employment, jekk għandna full employment. Kif jistgħu qed jieħdu x-xogħol ta' pajjiż li għandu full employment? Irrispondi għadina. Mela naħseb li l-full employment qed jgħatta ħafna underemployment. Anka Malta ġifieri. Skużi? Malta qed tgħid. Mela, mhux Malta biss kull imkien. L-idea ta' Melik ukoll qiegħda fuq il-pjattaforma u kien trid tamplifika fuqha jew ma taqbilx magħha, allura tista' tidħol u jkollok diskussjoni kemm ma' din il-proposta u anke ma' nies minn diversi pajjiżi u l-lingwa m'hemmx problema għaliex hemm traduzzjoni għaddejja ħin kollu. Mela, ħandaħlu lil Marija Desira. Marija Desira għamlet promo, għamlet riklam illi jitkellem dwar il-vjolenza domestika, dwar l-iswat illi għalaw nisa u anke rġiel u tfal. Ħanarawh. Qegħdin hawn fil-post fejn għada se jseħħ qtil fuq mara ta' 36 sena, ta' 3 tfal. Għada żewġa joqtolha b'12 daqqa ta' sikkina u wara joqtol lilu nnifsu. Jien kont nisma'hom jiġġieldu ħafna, fimt? Imma qatt ma ċempirt biex ngħinhom. Għada se nsiru nafu li l-mara kienet għamlet diversi rapporti lill-pulizija, tant il-raġel tressaq il-qorti fuq swat. Iżda l-każ kien għadu għaddej. Issa miegħi l-ispettur li għada mistenni jasal fuq il-post ftit wara li seħħ id-delitt. Probabbli għada nsir naf li kien hemm ħafna li semgħu l-ajjat ta' din il-mara u ħadd ma marant il-pulizija. Lill-oħti konti li ninnota bid-daqqiet fuq ġisimha u kull meta provajt inkellem ma tgħidli li huwa qajt u tivvinta xi skuża. Issa probabbli għada wara li joqtolha se jiddispjaċini iktar li ma kellimtix dwar is-sitwazzjoni ftaħtilha għajnejha jew xi ħaġa. Kif se tispjega lit-tifla x'ġara minn omma u missiera? M'għandix nispjegalha. Din it-tifla ħadd kurrat kollox. Mela Marija, il-proposta tiegħek fuq il-pjattaforma. Għajdinna. Mela, bħalma nafu il-media tirrapporta diversi każijiet ta' violenza domestika, però ovvjament irrapportom wara li jkunu saru. Kif rajna mill-feature li għadna kemm rajna, l-an tiegħu kien illi jirrapporta speċi ta' il-każ ta' violenza domestika li ħajseħħ għada u qed jitkellem dwar il-qtil ta' għada kważi. U l-an tiegħu kien li nħajmu kuxjenza dwar kif wieħed jekk jieħu azzjoni llum jista' jipprevjeni il-qtil ta' għada jew il-każ ta' violenza domestika ta' għada. Naf li fuq livell Ewropew diġà qed isiru diversi kampanji li jittargetjaw il-violenza domestika u huma importanti huwa tajjeb li nibqgħu nempowerjaw lill-vittmi ħalli jkunu jafu kif jistgħu jagħmlu biex joħorġu mis-sitwazzjoni li jkunu fiha. Però personalment inħoss illi dawk il-kampanji għandhom jibqgħu għaddejjin, però hemm bżonn ukoll ta' kampanji direzzjonati li dawk il-persuni li jkunu qegħdin jisimgħu jew jaraw ċirkustanzi ta' violenza domestika. Naf li ħafna persuni bħalissa
ikunu jafu bi każi ta' violenza domestika, però mhux dejjem insibuha faċli illi nirrapportaw. Kultant huwa fef li jekk tisma' kwistjoni għaddejja fid-dar taħdejk qegħdin jiġġieldu, forsi qed tisma' nkaswat, kultant teħfef tala ittieqa u tkompli bħajtek milli tintervjeni. Allura naħseb li għandu jkun hemm kampanji fuq livell Ewropew illi jkunu qegħdin jittargetjaw minflok lill-vittmi nfushom lil dawk il-persuni li jkunu qegħdin jaraw każi ta' violenza domestika jiġru qrib tagħhom fuq persuni oħrajn. U anke jkun jaf x'tip ta' protezzjoni għandu meta hu ħajmur jirrapporta, għaliex ovvjament nafu li jekk persuna tkun qed tibża illi jista' jkun li tirrapporta u it backfires ħadd mu ħajamilha at the end of the day jekk ikun hemm dik il-forma ta' biża'. Okej, nirringrazzjak Marija. Inti tista' titkellem minn esperjenza ta' aktar minn waħda, ma hemm waħda partikolari li kienet laqtitni ħafna, iċċempilli mara u tgħid li nixtieq narak, niftakar mort il-ħadd filgħodu, u x'hemm mort insib li kien hemm il-kunjata preżenti wkoll, u l-ħin għaddej u din baqgħet ma kellmitniex. Xi mort id-dar. Kienet tidher imweġġa jew hekk? Kellha idejha nfaxxata. Xi mort id-dar wara nofsinhar ċemplit li waqt li isma' jien ma stajtx inkellmek għax kien hemm ir-raġel tiegħi li imbuttani waqqani t-taraġġ. Mbagħad kienet naf li kienet spiċċat l-isptar. Tilla x'nista' nagħmel? Tilla kif nista' ngħinek? Għad li ma jistax ikun nibqa' ngħix f'dan l-infern li qed ngħix irrapporta. Dan ir-raġel tagħha kien pulizija. Allura tilla ħanieħu passi u ħanitkellem favur tiegħek. Iċempilli missiera ftit wara u jgħidli isma' titkellem xejn għax dik se tiġi għar, għax se jkunu jafu li inti mort għandha il-ħadd filgħodu kien hemm ir-raġel u allura se jirrapporta u mbagħad aktar tiġi għar. Ġifieri biex naraw f'liema sitwazzjoni diffiċli nkunu anke meta rridu nirrapportaw. Elena, di naħseb idea tajba li hemm fuq il-pjattaforma. Idea tajba ħafna. Din hija l-ewwel kummissjoni li hemm bħalissa l-Kummissjoni ta' Ursula von der Leyen li għandha kummissarja li hija l-Kummissarja Maltija li hija propju kompetenti minn dan is-suġġett. L-ugwaljanza bejn il-ġeneri inkluż il-vjolenza domestika, qed issir kampanja qed tagħmel kampanja qawwija biex il-pajjiżi kollha l-Istati Membri jirratifikaw il-Konvenzjoni ta' Istanbul li titkellem dwar il-vjolenza domestika. Irridu ngħidulhom in-nies fil-pajjiżi li jirratifikaw. Di Marija li għamlet din. Irridu ngħidulhom li di Marija li għamlet din is-suġġeriment fuq il-pjattaforma. Hija xi ħaġa soċjali, il-proposta tagħha hija xi ħaġa soċjali li tista' tiġi promossa minn importanti u kif qed tajtena li importanti ma nistennewx li l-Unjoni Ewropea tkun xi intervent divin. Nuqqasijiet li għandna aħna f'kull pajjiż. In-nuqqasijiet li semmejna llum jekk hux edukazzjoni fiżika, jekk hux protezzjoni tan-nisa, affarijiet tas-saħħa mentali. Ejja nagħmluhom. U mhux noqogħdu ngħidu mhumiex isiru jew minħabba l-Unjoni Ewropea. Jew l-Unjoni Ewropea imissa tagħmel hekk. Imissna nagħmlu hekk u mbagħad flimkien fl-Unjoni Ewropea nagħmlu hekk. Għaliex insibuha komda aħna l-politiċi li l-affarijiet tajbin nagħmluhom aħna fil-livelli tagħna. U l-affarijiet ħżiena jew għax ma tagħmilhomx l-Unjoni Ewropea jew mhix interessata l-Unjoni Ewropea. Jew kellha xi tiġġalkom tagħmlu. Jew għax tiġġalna l-affarijiet. Kif dejjem ngħidu l-Unjoni Ewropea hija 27 pajjiż m'hemm ebda entità li vera ma nibqa' ngħid li l-Unjoni Ewropea timponi affarijiet. Imma min ħajimponihom? Iridu jiddeċidu bejniethom is-27 timponi affarijiet fuq il-bex pereżempju. Imma x'qablu fuqhom is-27 pajjiż. Iva rajt għalhekk. Ġifieri. Imma jekk ma jridux jaqblu fuqhom flok jiffirmaw il-Konvenzjoni ta' Istanbul jirtiraw min se jimponija? Imma naħseb daw l-idea tinduna illi n-nies iridu l-Ewropa titkellem fuq daw l-affarijiet fuqhom, fuq in-nies li jiena niftakar Pep kelli xorti inkun Gothenburg, Sweden, meta sar pass fejn l-aktar li ġab fil-fema tiegħi l-Unjoni Ewropea qrib in-nies. Id-drittijiet soċjali fil-ħajja ta' kuljum. U tkellem ix-xieħ li Juncker kien qabbad biex jiktibha. Larsen kien Ministru tal-Finanzi Svediż u daqqalilna. Mhux noqogħdu nitkellmu fuq l-Unjoni Ewropea u nitkellmu fuq in-nies. Jekk l-Unjoni Ewropea ma tkunx dak li jridu in-nies u jekk se nagħmlu xi ħaġa se nagħmluha mhux għax trida l-Unjoni Ewropea għax hi tajba għan-nies. U bekk li nibnu flimkien rabta qawwija bejn in-nies u l-Unjoni Ewropea għax l-Unjoni Ewropea huwa aħna. Jekk aħna ma nagħmlux dan l-affarijiet, mhux qisu hemm aħna u hemm l-gvernijiet u mbagħad hemm l-Unjoni Ewropea. Flimkien irridu nagħmluha. In-nuqqasijiet tal-Unjoni Ewropea huma n-nuqqasijiet tagħna. Ok, mela ma għandna lil Klara
Klara hija studenta tal-liġi, hija taħdem ukoll bħala producer fit-television. Klara, inti Mela, l-ewwel idea li kelli għal-portal hi li ju tara li jkun hemm sussidju mill-gvernijiet biex il-ġurnaliżmu jibqa' ħaj. Kif nafu minn mindu kien hemm il-boom tas-social media u speċjalment f'din l-aħħar sena bil-pandemija, kumpaniji tal-ġurnaliżmu ħadu daqqaw qed ibaqtu biex jerġgħu jiġu fuq saqajhom. Is-sitwazzjoni li resqin lejha hi li jekk daw il-kumpaniji tal-ġurnaliżmu ma jiġux sussidjati privatament mill-gvern, jiġu sussidjati mis-senjur. Ġifieri ħaniġu f'sitwazzjoni fejn jew ġurnaliżmu jkun ikkontrollat minn min għandu poter ekonomiku jew inkella minn min għandu poter politiku. Peress li l-ġurnaliżmu huwa wieħed mill-pilastri tad-demokrazija, naħseb li għandu jkun hemm entità issussidjata mill-gvernijiet, però di għandha tkun kompletament indipendenti biex bekk il-ġurnalist ikun jista' jiskrutinizza imparzjalment. Dottor Mezzola, Klara qed tagħmilha ċara li dana vera qegħdin f'dis sitwazzjoni li n-nies forsi ma jirrealizzawx. Il-ġurnalisti ħafna minnhom qegħdin f'idejn il-gvern Malti u anke barra minn Malta jitkellmu fuq Malta. L-Unjoni Ewropea m'għandix tara illi din ma tibqax tiġri għax issa dik jolqosna nitilfu il-ġurnaliżmu wkoll hawn Malta li alla ħares ma kienxu għax kieku l-affarijiet li siruna nafhom ma kollx isiru nafuhom. Assolutament, il-ġurnaliżmu huwa pilastru f'demokrazija. Meta inti tħares lejn pajjiż li suppost kollox jaħdem sew, wieħed mill-affarijiet ewlenin li aħna nħarsu lejhom huma jekk il-ġurnalisti mhumiex indipendenti, jekk għandniex ġurnaliżmu professjonali fejn ġurnalisti partikolari mhumiex maqbuda fi spin ta' xi partit politiku li jkun fil-gvern, fejn inti tikteb storja mhux għaliex inti ġejt imwiet li ser ikollok riklam ta' Prim Ministri jew ħafna ministri li joqogħdu jfaħru lilhom infushom, fl-aħħar mill-aħħar is-soċjetà għandha bżonn il-min ifittex il-verità, il-min imur biex jassigura li jkollna il-ġustizzja, il-min ikun protett. Allura naqbel li għandu jkun hemm għajnuna lill-ġurnalisti u fil-fatt fil-Parlament Ewropew jiena inkarigata minn liġi li ser tkun ġdida li propju tipproteġi lil dawk il-ġurnalisti bħal ma proteġix l-istat tagħna lil Daphne Caruana Galizia. Malta għandna sitwazzjoni fejn il-ġurnaliżmu jien nista' nitkellem għax nintaqgħu nitkellem ħafna magħhom. Fejn il-ġurnaliżmu kważi qed jiddependi pereżempju mir-riklami tal-gvern. Edi mhux ħaġa sabiħa xejn għax inti l-gvern qed itik ir-riklami, naturalment jista' jorbtok b'affarijiet, jista' jitolbok xi ħaġa lura. Inkella daw jgħalqu ġifieri. Jiena naqbel kompletament ma li qed tgħid Klara. Part importanti ħafna minn demokrazija ħajja u ġenwina hi ir-rol tal-medja, il-medja li tinvestiga, il-medja li tiskrutinja, il-medja li titfa' dawl fuq l-operat ta' minnu fil-poter, poter politiku, poter ta' kummerċ, poter kulturali. U hemm modi kif tista' tagħmel fondi pubbliċi. Aħna niffinanzjaw lill-qorti. Aħna mill-fondi pubbliċi. Issa l-qorti hija maqtuha u hija indipendenti u tisma' l-affarijiet u tiġġudika u taqta'. Ġifieri jista' jkollok fondi pubbliċi mhux ikkontrollati mill-gvern dawk huma t-taxxi taċ-ċittadini wara kollox. Allura tista' tagħmel sistema fejn għandek fondi pubbliċi u l-organizzazzjonijiet tal-medja li kif qalet Klara jekk mhux se nieħdu ħsiebhom wara l-COVID diġà ħafna mietu mhux f'Malta. F'Malta ħadu daqqa bis-serjetà anke fil-bqija tal-Unjoni Ewropea u fil-bqija tad-dinja. Waħed mill-akbar casualties tal-COVID huwa l-ġurnaliżmu. U allura naħseb iva, wieħed jista' jaħseb f'sistemi tista' ssir. Jiġifieri jekk wieħed għandu rieda politika li aħna jkollna demokrazija ħajja tista' ssir. Idea li qed tiġi diskussa f'pajjiżi differenti, naħseb illi ta' min isegwiha ftit aktar profondament, f'sens illi għandna bżonn tal-ġurnaliżmu, għandna bżonn tal-ġurnaliżmu li ma jkun sempliċiment riklami ta' min qed jagħti riklami fil-fatt. U fl-istess ħin irid ikun hemm ċerta trasparenza. Għax xiġri, gvern ikun tal-ema kollu ikun jibda jagħti sussidji l-aktar lil min jgħinu l-aktar, jgħinu l-aktar qrib tiegħu. Jekk tippermetti li kienet tagħmilha ċara li tkun indipendenti mill-gvern, ġast il-gvern li poġġi l-flus, imma ġifieri ma jkunx qed jimmaġistraw. Kulħadd jaf l-indipendenza kif taħdem f'ħafna drabi. X'inhi? Kulħadd jaf kif l-indipendenza titmexxa f'ħafna affarijiet, ikollok
indipendenza tkun okkulta. Jew indipendenza li tkun qiegħda hemm imma tkun fake ukoll. Ġifieri hemm ċerti problemi, mhux m'hemmx. Imma illi il-gvern jikkonsidra illi il-mezzi ta' komunikazzjoni min imexxihom ikollu xi forma ta' sussidju lil mill-forzi tas-suq. Naħseb increasing li qed issir xi ħaġa importanti. F'na jien dejjem nemmen li n-nies għandhom l-ewwel jitkellmu għalhekk kont nagħmel xaraban bin-nies għax nemmen li n-nies għandna nisimgħuhom għax għalkemm forsi ma studjawx imma għandhom l-esperjenza u jekk inti tixtieq tbiddel, tixtieq tipproponi esperjenza mill-esperjenza tiegħek. Aqbad tidħol fil-pjattaforma għajdilhom jien din. U daw qed iweduna li se jagħtu kasek. Din kienet iċ-ċerimonja. Din Ursula von der Leyen, il-President tal-Kummissjoni Ewropea. Il-ħadd f'jum l-om kienu kol jum l-Ewropa. Dakinhar stess, Ursula von der Leyen saret nanna l-ewwel darba. Dakinhar ukoll fi Strasburgu ingħata bidu għal konferenza dwar il-futur tal-Ewropa bit-tema l-involviment taċ-ċittadini għad-demokrazija, il-bini ta' Ewropa aktar reżiljenti. The European Union must be whatever Europeans want it to be. This is an opportunity to help build a new common purpose for all Europeans. Iċ-ċeremonja tal-ftuħ tal-konferenza saret fil-bini tal-Parlament Ewropew u għalija attendew rappreżentanti mill-gvernijiet kollha tal-Unjoni Ewropea. Fil-ftuħ tal-konferenza ħadu semm il-President ta' Franza Emmanuel Macron, il-Prim Ministru tal-Portugal Antonio Costa, bħala l-pajjiż li qed immexxi l-Presidenza tal-Unjoni Ewropea bħalissa, u l-Presidenti tal-Parlament Ewropew u tal-Kummissjoni Ewropea. Malta kienet rappreżentata b'mod virtwali mis-Segretarju Parlamentari Stefan Zrinzo Azzopardi. Fil-konferenza iżda fuq kollox ħadu semm iċ-ċittadini Ewropej, fosthom żgħażagħ. Min issa l-qudiem inti mħeġġeġ biex tagħti l-opinjoni tiegħek u tiddiskuti. Dan billi tidħol fis-sit future.europa.eu. Idħol issa u għati l-idea jew l-opinjoni tiegħek dwar kif tixtieq il-futur tal-Ewropa. Tista' tagħmel dan sal-14 ta' Mejju. Sitt ċittadini Maltin mbagħad se jintażlu biex jiddiskutu dawn l-idejat ma' ċittadini oħrajn minn madwar l-Ewropa kollha. Okay, ma għandna lil Josephine. Josephine, inti wkoll trid tagħmel il-proposta tiegħek sewwa issa. Fuq dil-pjattaforma. Imma għandek daqsxejn ta' concern, mhux vera, x'inhi l-concern tiegħek, Josephine? Ejwa, issa il-dubju tiegħi hu li qed nieħu pjaċir li tawna ċans u li hemm eluf issa ta' kif taqbad tgħidha ta' proposti. Issa il-dubju tiegħi hu li l-Unjoni Ewropea u min qed imexxija sewwa jekk dawn il-proposti u miex sa jitpoġġew ġa xi kaxxun jew fuq xi xkaffa jintlew bit-tropp. Għax aħna pereżempju jiena nemmen li kull proposta hija valida, hija importanti, hemm oħrajn li huma iktar minn forsi minn oħrajn, però jiena nemmen li għandhom jinstemew killa, għandhom jinqraw killa u għandhom jagħtu koshom killa, però hemm oħrajn li huma iktar importanti minn oħrajn. Tgħidli pereżempju semmili waħda, jiena nsemmilek tal-immigranti. Tal-immigranti. Mela l-immigranti qegħdin jitilqu minn pajjiżhem biex isibu ħajja aħjar, sewwa? Flok qegħdin isibu ħajja aħjar dawk li msejkna qed jispiċċaw f'qiegħ il-baħar. Jew inkella alfa l-ħut. Ħalli tkun iktar drastika. Min jofdik l-om tistenna li l-ulieda jibatula l-messaġġ ejja ma għassibna fejn noqogħdu sibna xogħol. Min jofdik il-mara li b'xi sit ulied lesta ppakjota kif żewġa jasal f'dok il-pajjiż li minn għalih sa jibda jimpola d-djamanti u d-deb, mur jgħidilhem li dok il-messaġġ u dok dik il-litra meħa tasal qatt għax qegħdin f'qiegħ il-baħar. Però kieku l-Unjoni Ewropea ħodot ħsieb u minflok ħafna ċiċċi beqqi u ħafna bla bla bla
u ħodu ħsieb kieku taf kemm eluf ta' dawk li msejkna salvajna. Tafu kieku kemm salvajna u ma ħallejniex li traffikanti iħaxnu bwietem, mela jien illum irrid ngħid lill-Unjoni Ewropea mara min nista' ngħid lill-letterota, imma għandi moħħ sewwa u nifhem meta sa noqogħdu sejrin bla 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 u kienna ġlekkijiet u kienna laqgħod u l-affori tibqa' fejn tkun f'kwalinkwa ħaġa ta' mhux l-immigranti biss, imma jiena għalija tal-immigranti hija waħda mill-iktar li hi importanti. Grazzi ħafna Josephine. Elena. Sanet jinżgur li l-Unjoni Ewropea, bħal Unjoni Ewropea taqbel ma li qed tgħid Josephine. U aħna nafu li l-Iżvediża Ylva Johansson kemm qed taħdem ma' sħaba ma' skina u mal-oħrajn biex jippruvaw li naslu għal dak li tixtieqi. Imma dik mhux l-Unjoni Ewropea, huma jridu jipperswadu lill gvernijiet tal-pajjiżi li aħna membri fl-Unjoni Ewropea biex jaqsmu, biex flimkien naqsmu, jiġifieri hija għandha ħafna raġun fil-qed tgħid, imma jien din li nerġa' ngħid, kultant nattakkaw lill-Unjoni Ewropea u ninsew li l-Unjoni Ewropea trid tipperswadi lill gvernijiet tal-pajjiżi li huma membri biex jaslu għal dik. Fuq l-oħra, mhux fuq l-immigranti, issa fuq l-oħra. Jiġifieri di qed tikkonfondi, mhux se noqogħdu nagħmlu dan ħafna idejat u jispiċċaw. Fuq il-pjattaforma. Le, din id-darba hemm garanzija li l-proposti kollha li qed isiru se jinqraw kollha żgur. Hemm tim ta' nies warajja l-pjattaforma li xogħolhom hu li jaqraw il-proposti kollha u mbagħad ovvjament jittieħdu polls biex jaraw li ma l-iktar li qed iġibu li qed ikunu popolari, l-iktar li qed ikunu ta' suċċess. Ġifieri forsi waħda mill-punti li rridu ngħidu li mhux nikbu l-proposta tagħna biss u daqshekk. Ara ħadd ieħor x'kiteb forsi diġà l-proposta tagħhom hija bħal tiegħek jew toġbok lilek għax jekk inti toġbok proposta li jagħmel xi ħadd ieħor, jekk turi li inti tappoġġa, dik il-proposta għandha ċans iktar timxi l qudiem. Barra minn hekk se jkun hemm anke rappreżentanza tal-pajjiżi mill-pajjiżi kollha u kif qed tajjeb inti minn Malta se jkun hemm bejn 6 jew 8 min nies ċittadini li jieħdu sehem fid-diskussjonijiet diretti biex ikunu jistgħu jressqu il-proposti li jirrappreżentaw ovvjament ir-rieda tal-Maltin fuq din il-pjattaforma. Josephine, din hija mistoqsija tajba ħafna għaliex xi kultant inti tħoss dik is-sens ta' imma l-Unjoni Ewropea tista' tiċċaqlaq kemm hemm burokrazija, kemm hemm dawn il-ħafna binjiet kbar u b'ħafna nies ġo fihom. Din il-konferenza għall-futur tal-Ewropa hija propju biex il-dawk il-frustrazzjonijiet tista' tgħid dawk id-domandi aħna nirrisponduhom. U għandna obbligu li nirrisponduhom u jien ser nkun parti minn grupp ta' deputati fil-Parlament Ewropew li r-responsabilità tiegħi hija li nirrispondi il-mistoqsijiet anki dawk il-barra minn kaxxa li poġġitilna Josephine u kull min qed jikteb l-opinjonijiet tiegħu fil-pjattaforma. Xi kultant l-isbaħ proġetti jibdew mill-inqas mistoqsija li kieku xi ħadd sena ilu għalilna isma' ser ikun hemm il-vaċċin għall-Ewropa kollha li ma tagħmilx differenza jekk intix minn pajjiż żgħir jew minn pajjiż kbir, jekk ħajkollok bżonn il-ventilators l-Unjoni Ewropea ħaddihomkom, jekk għandek bżonn il-tamir mediku l-Unjoni Ewropea hemm flus biżżejjed li ħadd tagħtihom anki lill-iżgħar pajjiżi, inkluż Malta, Lussemburgu, etc. Dawn l-affarijiet huma kollha għaliex aħna għarafna li kien hemm bżonn li l-Unjoni Ewropea taġixxi. U hawnhekk fejn il-proġett Ewropew kif aħna ngħidulu irid jiddeliverja u jien ser nassigura u qiegħda fi grupp ta' numru kbir ta' deputati fil-Parlament Ewropew u viċi Presidenti li nkunu nistgħu propju nirrispondu kull mistoqsija li taslilna. Ekku, fil-faddi tal-vaċini rrid nagħmel anke jiena ċenn li tara kemm kien importanti li nkunu parti mill-Unjoni Ewropea. Forsi ma nirrealizzawx biżżejjed, aħna pajjiż żgħir, kienu jgħidulna li aħna żgħar wisq u se nħakkmu fil-verità bil-maqlub. Aħna żgħar u konna trattati bħalma trattati ċittadini l-oħra kollha. Issa se nifqu intqajna ma' dawn it-tfal u saqsejnihom dwar l-Unjoni Ewropea. Araw x'wiġbuna. X'inhi l-Unjoni Ewropea? Ħafna pajjiżi ta' grupp wieħed li jgħinu l-xulxin.
27 pajjiżi differenti li inaqdu flimkien ħalli jaħdmu kull jum. Ħalli fil-futur ikonna futur kulħadd sabiħ. Semmi li proġett li l-Unjoni Ewropea għamlet f'Malta. Toroq u tablets tal-iskola. Għamlet l-akwarjum u toroq u għamlet anka dil-maskla. X'inhi dik il-maskla? Dik il-maskla hija tal-Ewropea. Tawili il-maskla għax ġimgħa hija il-ġimgħa tal-Ewropea. L-Unjoni Ewropea. Dik qed teħilli. L-Unjoni Ewropea. Minħabba l-Unjoni Ewropea għandna l-Esplora. Bis-saħħa tal-Unjoni Ewropea qed jiġu iktar turisti fil-pajjiż. Għalfejn hemm 12 stilla fuq il-bandiera tal-Unjoni Ewropea? Il-bandiera tfisser harmony u peace. Ħalli jirrappreżentja il-unity, il-peace u l-oħra nsejta hija waħda twila. Imma dik il-waħda dik twila titfixkinni. Solidarjetà. X'inhu l-proġett Erasmus? Għan nispjegalek. Eżempju, skola tiegħi li teżisti ġo Malta tmur ġo Spanja. U skola ta' Spanja tmur ġo Malta ħalli aħna nistgħu nittalmu iktar fuq xulxin. Erasmus jiġifieri pereżempju. Jekk jiena rrid insir astronot, rrid imur Paris pal Olanda u nitgħallem skola hemmhekk tal-ispazju. Imma tant irrid inħallas. Ġiġa naf li zero gravity is actually gravity 1.7.9. X'inhi Schengen Area? Schengen huwa meta tista' ssiefer f'pajjiż fl-Unjoni Ewropea mingħajr passaport. Kull m'għandek bżonn ID card. Schengen qisu bieb li tidħol ġo Ewropea u toħroġ minn ġo Ewropea. X'jiġri jekk tkun imsiefer f'wieħed mill-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u jkollok bżonn tmur tieħu l-kura l-isptar? F'dak il-post jagħmlulek jgħidula EHIC li tfisser European Health Insurance Card biex huma jelqawk daqs li kieku ċittadin minn pajjiż tagħhom. Semmi li vantaġġ li għandha Malta biex tagħmel parti mill-Unjoni Ewropea. Iġibu l-flus, ħalli bil-flus jistgħu jagħmlu affarijiet sbieħ bihom. Bħal-eżempju, l-internet ġol-Bangli. Aħna għandna l-euro u peress li għandna l-euro aħna nistgħu nsifru xi ċertu pajjiżi fl-Unjoni Ewropea u nużaw l-istess moneti. Li il-Maltin jistgħu jmorru barra minn Malta ma ġol-Unjoni Ewropea li jistgħu jiftħu ħwienet u jaħdmu hemm. Il-vantaġġ huwa li jiena nista' nitla fl-Unjoni Ewropea u nitkellem bil-lingwa tal-Malti. U Malta għalkemm hi żgħira iżda għandha l-istess importanza tal-pajjiżi l-oħra fl-Ewropa. U kieku kellek tistaqsi lill-Unjoni Ewropea biex tagħmel xi ħaġa lik, x'tgħidilha? Jien nixtieq li l-Unjoni Ewropea jgħin Malta biex jagħmel nature friendly cars. Li jagħtu fondi lin-nies li ma jistgħux jaffordjaw l-ikel li huwa allerġiku għalih. Bħali, ma nistax nieħu l-ħalib u l-ħtiq. Iżda jiena missierhom jaffordjaw jixtru li l-affarijiet. Mal-min ma jistax jaffordja tuħ ftit flus biex ikun jista' jixtri dan l-ikel. Jien nixtieq li l-Unjoni Ewropea jituna aktar fondi biex inkunu nistgħu inħawlu iktar siġar u mbagħad ikollna aktar arja nadifa. Apparti li qedtilkom hawnhekk, issa ħammur id-dar u niktiba fuq il-pjattaforma biex forsi l-Unjoni Ewropea jista' jkun li jikkonsidrawha. Mela, issa se nisimgħu messaġġ mill-Viċi President tal-Kummissjoni Ewropea. My greetings to Malta. Dear ladies and gentlemen, happy Europe Day. I'm very sad that it's not possible for me to be with you in person today. I was planning to visit Malta in April last year, but COVID has not permitted that. Nevertheless, as we can start to see the light at the end of the tunnel, I look forward to coming soon. Jekk ala irid.
as you say, because I have many good memories of your beautiful islands. The Schuman Declaration makes it possible for me to speak to you today. Like Robert Schuman, now is the time for us to speak of our dreams and ambition for the future, one that strengthens engagement with citizens across the European Union. I'm talking about the Conference on the Future of Europe. I insist that citizens must be at the center of our thinking on the conference. The people of Malta have been members of the European Union family since 2004. It is important that they help shape its future too. How can you get involved? You can get involved through what we call 3 Ps: the platform, the panels, and the plenaries. Firstly, we launched a multilingual online digital platform. The platform creates a public space for people right across the European Union to engage. I mean everyone, from the mountains to the islands. People can share ideas, find events, and follow the progress and outcomes of the conference. You can do this in Maltese as well as in 24 official European languages. All of them are available. Someone in Silema or Rabat can propose, exchange, or comment on ideas from anyone, anywhere in the European Union. All contributions from local events, European citizens panels, and conference plenaries are shared on the platform. You will also find 9 key topics for debate and deliberation. These range from climate change to social justice and jobs, but the list is not exhaustive. We have created an open box for citizens who want to engage on other topics of interest too. The European Citizens panels are designed for citizens' input. These panels are composed of randomly selected citizens free from vested interest or politics. There will also be Maltese citizens in these panels. And the plenary will be the place where citizens can voice their views alongside their elected representatives. When the conference draws its conclusions in the spring of 2022, the work does not stop. The 3 institutions will reflect on what the citizens have deliberated and on how we can best follow up on it. Dear ladies and gentlemen, the conference is a truly historic project. Robert Schuman said that Europe will not be made all at once, or according to a single plan. He was right. So, people of Malta, we call on you to contribute to this building block of the European Union so we can build a better future together for everyone. As the slogan of the conference says, the future is in your hands, make your voice heard. Thank you. Qabel ma nkellmu lil għandna dan il-filmat ta' kif in-nies jirreċtaw, insomma, konna minna dan l-esperiment, nis jirreċtaw u joħorġu fuq l-internet u kuna tamlu affarijiet bil-maqlub paraw.
ġimma x'inhu jiġri, nhar it-tnejn qed nistennik għad li għax kellek meeting, nhar it-tlieta ġejt qed nistennik għad li għax irid imur għand mami, nhar l-erba' ġejt qed nistennik. Nhar l-erba' taf x'għad li ħaniġi għalik ma mbagħad ma ġejtx, nhar il-ħamis. Nhar il-ħamis. Jien ta' geħġi sawnek, korrajt jien. Għajdinna Jiena l-ideja li għandi hija li biex inti tikkreja social media account, dal-account irid ikun linkjat ma' forma ta' identità. Biex intik eżempju, mela, biex inti tapplika għal account ma' online banking, inti trid tuża xi tip ta' ID card jew inkella passaport biex jafu li int vera persuna. L-istess approach jintuża għal social media. Ħalli jekk kulħadd ikun liable għal xi jgħid online u jekk xi ħadd jipprova jagħmel xi ħaġa illegali, ovvjament ikunu jafu kif ħajġu in contact miegħu. Issa jekk il-kumpanija żomm daw id-dettalji jew tkun kumpanija universali li jekk hemm bżonn jikkontattjawha social media platforms, dik ħaġa li forsi hemm bżonn niddiskutu u naraw nistudjaw ftit fuqha. Nirringrazzjawk, jien ħafna nirringrazzjaw. Ir-reazzjoni tagħkom għal din l-idea? Naħseb tagħmel sens ukoll għax ovvjament inti tajjeb li meta tidħol fuq social media tkun taf li dak li qed tagħmel, dak li qed ittella qed mhuwiex se jintuża għal skopijiet ħżiena u jekk ikun hemm mezzi kif dan tirregolah definittivament aħjar. Kif tista' ssir hija kwistjoni oħra x'naħseb tista' l-Unjoni Ewropea jekk toħroġ liġi f'dan is-sens tapplika għat-territorju Ewropej. Issa jekk inti qed titkellem ma' xi ħadd li qiegħed barra l-Unjoni Ewropea, kif ħadd tiggarantixxi l-identità ta' dik il-persuna? Mela, għandna wkoll f'din l-okkażjoni messaġġ mingħand il-Kummissarju Ewropew għall-Ugwaljanza Elena Dalli. Din il-konferenza se tiftaħ spazju għaċ-ċittadini sabiex jaqsmu ħsibijietom fuq il-futur tal-Unjoni Ewropea. Din hija opportunità eċċellenti ngħid jiena biex iċ-ċittadini Ewropej ifasslu l-Unjoni illi jixtiequ huma. Dan il-proċess se jgħin biex ikollna soċjetajiet aktar b'saħħithom u aktar reżiljenti. U dan għaliex grazzi għal konsultazzjoni, il-politika tal-Unjoni issa se tkun aktar rappreżentattiva tar-realtajiet u l-perspettivi differenti ta' ċittadini tagħna. Għalkemm nemmen bisħieħ li din il-pjattaforma hija pass importanti, aħna l-koll għandna rwol x'naqdu fil-bini ta' soċjetajiet inklusivi u ugwali fejn id-diversità Ewropea tkun tassew sors ta' għaqda u progress. Wieħed mill-għanijiet ewlenin tal-Unjoni Ewropea hu illi timbena soċjetà bbażata fuq l-inklużjoni, il-ġustizzja, is-solidarjetà u l-ġlieda kontra kull tip ta' diskriminazzjoni f'kull stat membru. Jinsa nkun qed naħdem għall istati membri kollha biex iġeddu l-impenn tagħhom għal dawn il-valuri li kif rajna f'dawn l-aħħar snin mhux neċessarjament qed igawdi minnhom kull ċittadin u ċittadina Ewropej. U sa nkun qiegħda naħdem ukoll mal-awtoritajiet reġjonali u lokali biex ikunu huma fuq quddiem fil-proċess biex timbena unjoni ta' ugwaljanza li hija waħda mill-għanijiet ewlenin ta' din il-Kummissjoni. U nistgħu nwettqu dan biss jekk inżommu kull ċittadin Ewropea fiċ-ċentru tal-ħidma tagħna. Mela għandna lil-Isabel. Issa, Isabel, inti wkoll għandek idea li tixtieq tpoġġi fuq il-pjattaforma. Din idea għandha x'taqsam ma l-istorja personali wkoll tiegħek qed ngħid għax naf li hija. Eżatt. Li hija? Eżatt. Mela, kifet jiena mort l-Università tard mort ta' 28 sena. U meta tagħmel kors kreattiv, at least ma jkunux kollha ta' 18 sena u kulħadd ta' xar snin iżgħar minni, għolja kien hemm nisek. Waħda mir-raġunijiet li gradwajt bl-onur, ġifir ġibt first class honors, waħda mir-raġunijiet kienet li jiena sirt naf ta' 32 sena li jiena għandi l-ADHD. U inti x'kont tħoss ġifieri, Isabel, x'kont tħoss inti ġifieri x'kellek? Jiena kont inħossni fil-qosor hekk tista'. Falluta kont inħossni li avolja kelli dal-idejat
f'moħħi naf li jien bniedma intelligenti, naf li l-ħaqli, naf li jiena sharp. Just imma dejjem it wasn't enough, dejjem irrid niġri twice as fast, eżempju, biex inlaħħaq ma' xi ħadd who's running half as fast as me. Dejjem għajjiena u għajja tal. Eża, u x'qed tissuġġerixxi allura fil-qosor? Mela, fil-qosor, so. Ara, jiena kif jien naħseb li meta wieħed jagħmel kors tal-first aid, apparti kollox, fil-first aid irrid jiġi inkluż mental health first aid. Ġifieri da jekk xi ħadd ikun qed ikollu episodju, xi ħadd ikollu ħafna ansjetà. Il-first aider mhux biss jista' jgħin jekk inti taqta' subajk jew jkollok xi ħaġa fiżika, imma jgħin ukoll bli jikkalma lil dak li jkun, keep them in the present, make sure they can't hurt themselves until help comes and then hopefully they get further help down the line. Ġifieri dik hija the number one thing li nixtieq nissuġġerixxi. Ħaġa oħra hija bħalma ngħidu nagħmlu check-up kull sena għand it-tabib, nippromovu yearly mental health check-up. Li da kulħadd di tiġi ħaġa normali, ma tibqax ħaġa tabu, ma tibqax ħaġa stigma kif kienet meta kont immur jien għand psikologu Malta, li di tiġi xi ħaġa li hija n-norma li ma nistħux ngħidu jien għandi ADHD. Nirringrazzjawk Isabel. Thank you. Ir-reazzjoni tagħkom. L-Unjoni Ewropea qed tagħti importanza kbira lil-mental health, ġifieri, anke wara waqt il-pandemija u wara. X'taħseb? Ħafna awareness li qiegħda tiżdied kif qed tajjeb intu wkoll minħabba l-pandemija. L-ewwel nett hija waħda mis-side effects tal-COVID mill-lider huma effetti psikoloġiċi. U anke l-fatt li n-nies kellhom joqogħdu d-dar, jaħdmu fuq screen, ma jitħaltux ma' nies oħra, ħallit ħafna effetti psikoloġiċi. Ġifieri din żgur li qed titriggerja ħafna iktar awareness fuq is-saħħa mentali tan-nies. At this stage, din waħda mill-idejat li tajba li tiġi proposta. Għax hemm jidher li hemm bżonn għaliha. Ġidejja tajt isa kif imur jittestjaw sidierhom u l-prostata u hekk inkunu qed nagħmluha wkoll kull sena anke mhux qed tħoss xejn ġifieri. Mhux hekk. Jiena naħseb li fl-aħħar għall-irwieħ f'din in-naħa tad-dinja qed ninnutaw li aħna nitkellmu fuq saħħa u m'hemmx differenza bejn saħħa fiżika u saħħa mentali. Fl-Orjent jieħdu lil persuna sħiħa u kollox marbut flimkien. U allura kif għandna l-ewwel għajnuna għal problemi fiżiċi, ikollok ukoll l-ewwel għajnuna għal problemi fl-iskejjer, pereżempju. Richmond Foundation għandhom kors tajjeb ħafna. Ekku, u waħda mill-affarijiet li l-Unjoni Ewropea bdiet tagħmel kemm fil-qasam tal-edukazzjoni u kemm fil-qasam tas-saħħa u mxiet mhux ħażin il-koordinazzjoni volontarja. Isma' il-Ministri tpoġġihom flimkien madwar naqsmu x'inhuma l-problemi li għandna f'pajjiżna. Mela, Nicolette, nsellimlek Nicolette. Nsellimlek. Ok, mela Nicolette adottat, flimkien ma' raġel tagħha adottaw żewġ titfal, it-tnej mill-Indja, hawnhekk qed narawhom ġejjin l-airport. Issa Nicolette, inti adottajt u inti ok, imma u infaqt ħafna flus, eluf kbar. L-ewwel ġietek kemm tikkalkula bejn wieħed u ieħor? Bejn wieħed u ieħor naħseb l-ewwel adoption, kull adoption tiġi bejn wieħed u ieħor xi 25,000. 25,000. Issa, il-Gvern Malti qed jgħin, qed jagħti 10,000. Il-Gvern Malti jgħin u jagħti 10,000 lura wara li tlesti l-adoption. U minn hawn nirringrazzjah fisem il-ġenituri kollha li adottaw għax ovvjament il-finanzi biex tadottaw ma naqra. Xorta jibqa' fil-kastijak 15,000 oħra tittara minn fejn se ġibhom hekk tnej 30,000, is inti qed tissuġġerixxi li b'xi mod u x'hekk qed tgħid. Iva, jiena nissuġġerixxi li b'xi mod tipo l-Unjoni Ewropea tista' forsi b'xi mod tgħin f'dan il-qasam biex il-ġenituri jkunu jistgħu jirnexxilhom jaddottaw. Ma naħsibx li huwa ġust
li għal familji li forsi m'għandhomx income daqshekk għoli jew ikollhom il-minimum wage pereżempju, allura ħad tkun iktar diffiċli biex jaddottaw. Jispiċċaw jiġu rrifjutati, xi kultant jiġu anke rrifjutati li jistgħu jaddottaw għax ma jkollhomx flus biżżejjed. Ekku. Nirringrazzjawk, Nicolette. Issa, hemm ukoll l-aspett ieħor ġifieri meta pereżempju Nicolette marru l-Indja u adottaw żewġ tfal qed jgħinu n-nies fqar li hemm l-Indja daw tfal pereżempju ma kellhomx familja. Ġifieri kważi l-Unjoni Ewropea tista' tkun qed tgħin ukoll f'dan is-sens issa. Hija proposta nobbli, huwa ġest nobbli ħafna anzi li jagħmlu Nicolette u raġel tagħha li naħseb dawk huma life savings illi tonfoq daqshekk flus biex inti ikollok żewġ tfal u speċjalment tfal minn pajjiż minn kontinent ieħor. L-Unjoni Ewropea hija l-ikbar donor ta' foreign aid fid-dinja per capita, ġifieri diġà hija. Ġifieri tgħin u toħroġ flus għal nies fqar. Ħafna flus, tagħti ħafna fondi mhux ma tagħtix handouts ta' flus għax dik mhux fil-kunċett tal-Unjoni Ewropea. L-Unjoni Ewropea ma temminx fit-teorija ħantikhuta biex tiekol, ħanalmek tistat. Biex inti mhux tikol illum biss issa spiċċatlek il-ħuta u daqshekk, ħatibqa' għandek il-mezzi biex inti tibqa' tistat u tibqa' tiekol kuljum. Titgħaddi kumment malajr? Fis-snin li ġejjin fejn ir-rata ta' twelid fl-Unjoni Ewropea meta mqabbla mal-bqija tad-dinja hija baxxa. U jekk l-Unjoni Ewropea jrid ikollha politika tkabbir tal-popolazzjoni tagħha, xi ħaġa bħal din tista' tkun parti mill-politika. Naħseb li tkun interessanti tiġi diskussa għaliex fil-livell ta' pajjiżi hemm min qiegħed jinkwieta dwar ir-rata ta' twelid. Aħna l-aktar waħda baxxa pereżempju. L-inqas li qed jitwildu nisa. U l-Unjoni Ewropea nnifisha jekk tħares il-qudiem kif se jiġu l-affarijiet. Għadna ma bdejniex niddiskutu bis-serjetà xi tfisser minn hawn 30 sena oħra, ġifieri qed nitkellmu fuq trabi li qed jitwildu llum. F'dinja fejn fil-dinja kollha kemm se jkun hawn inqas Ewropej milli hawn illum. Għax f'inħawi oħra tad-dinja qed jikbru biżjed ngħidlek li se niġu f'sitwazzjoni fejn għal kull Ewropew aktarx ta' mezzeta u anzjan se jkollok 5 Afrikani aktarx tfal u żgħażagħ. Għandna magħna lil Matthew Xwireb li huwa il-President tal-KSU. Matthew, il-proposta konkreta tiegħek għal fuq il-pjattaforma x'inhi? Le aħna minnaħa tagħna għandna proposta li diġà hemm element tagħha u diġà bdejna naraw tiġi implementata bħala proġett pilota. Fil-fatt il-proposta tagħna mhix tagħna issa hija tal-President Franċiż Emmanuel Macron qed nitkellem fuq l-Universitajiet Ewropej. Hawnhekk qegħdin ngħidu fejn ma jibqgħux l-universitajiet biss jikkollaboraw bħalma naraw bħalissa forsi fil-programm tal-Erasmus, però naraw integrazzjoni żied minn hekk. Allura nibdew naraw pereżempju fejn kors ta' studju, fejn programm ma jibqax jiġi maniġjat minn entità waħda, minn università waħda, però jkun hemm programmi komuni. Inti ġifieri qed tissuġġerixxi li student pereżempju Malti jista' jkun imur jistudja jagħmel 6 xhur u jmur jistudja 6 xhur u jkun il-kors ikun l-istess madwar l-Ewropa kollha, u x'hekk qed tgħid. Però ikun kors komuni. Jiena jekk għandi kors nagħmel sena pereżempju Malta, sena l-Italja, sena Spanja u jkun diżinjat b'dak il-mod u mhux sempliċement immur fuq bħalma għandek bħalissa exchange ta' 6 xhur. Ikollok università waħda Ewropea qed torganizza dan il-kors. Okay. Jiena naħseb ideja brillanti, din kienet il-ħolma tiegħi meta jiena kont studenta u kont għadna ma tħannix l-Unjoni Ewropea. Kont ngħid għal studenti barranin li jistgħu jagħmlu esperjenza ta' studju barra minn pajjiżhom, aħna minn Malta dak iż-żmien nixxenqu biss stajna. Il-fatt li jkollok opportunità li tistudja. Issa l-esperjenza tal-ħajja tallimni l-università, l-istudju, l-edukazzjoni fil-ħajja ma toħodix mill-università, toħodha mill-esperjenzi li tagħmel li taqsam ma' ħaddieħor. U meta iktar ma titħallat ma' nies, iktar ma tagħmel esperjenzi waħdek, iktar qed titgħallem. Dik fija nifisha diġà hija edukazzjoni, ġifieri nawguralhom lil Matthew l-KSU li din il-proposta ġib ħafna support across the board fuq livell Ewropew biex tkun tista' sseħħ. Ngħid żewġ affarijiet. Jien ferħan li kif qal Matthew l-Università Malta fost l-ewwel li qiegħda diġà f'dawn il-proġetti. U niftakarni kemm ikkritikajt bl-aħrax lill-President Macron jien meta ħareġ bil-proposta. U ngħidha għaliex l-idea oriġinali ta' Macron kienet
li jaqbad l-aqwa universitajiet ta' xi 3-4 pajjiżi fl-Unjoni Ewropea. U dawk jikkollaboraw bejniethom biex ikunu jistgħu jiġġieldu lil Harvard, lil Stanford u niftakarni jien kont Ministru tal-Edukazzjoni. Għamil diskors qawwi fil-Kunsill u għedtilhom jien ma naqbilx, għedtilhom mhux ma naqbilx mal-idea, imma allura il-pajjiżi l-oħra. Pajjiżi bħal Malta, pajjiżi bħal Ċipru, pajjiżi Baltiċi, aħna l-universitajiet tagħna se tinsewhom għax ma tqisuhomx. X'aħna jekk ikollu 11,000 student għalina huma ħafna 11,000 student, imma ħdejn universitajiet oħra. Jidna Sapienza 150,000 student pereżempju. U niftakarni ħadd gost għax ġbarna biżejjed appoġġ minn pajjiżi differenti biex ħadna l-idea ta' universitajiet li kollaboraw flimkien u kif qed tgħid Helena u kif qed jgħid Matthew tista' tagħmel partijiet tal-kors f'pajjiżi differenti biex anke tifhem ir-realtà mhux biss tiegħek imma r-realtà ta' pajjiżi oħra. U bekk il-formazzjoni li tieħu tkun formazzjoni ħafna aħjar. Mela, għandna messaġġ issa wkoll f'din l-okkażjoni ta' twaqqif ta' din il-pjattaforma mingħand il-ko-president tal-Bord Eżekuttiv tal-Konferenza tal-Futur tal-Ewropa. Di l-Futur tal-Ewropa qed jgħidu l-Futur tal-Ewropa fidejk. Inti se tkun il-futur tal-Ewropa billi inti tissuġġerixxi b'mod konkret kif ġara llum u tgħidulna u tgħidu x'tixtiequ, x'inhuma. Tidħolu tiddiskutu mal-oħrajn li qed jipproponu. Ħanarawha. When times are turbulent, politics need to adapt, to reform. There was a lot of turmoil in the European Union in recent years. There was a financial crisis, a migration crisis, Brexit, and on top of all that came an unprecedented health crisis which touched all of us directly. It is time to let people take stock and let all Europeans be heard. We ask open questions to the citizens. So we ourselves need to be open also to the answers we will get, even if they don't confirm our own opinions, our own view, or expectations. The conference is a way to make Europe stronger. And the message we give is we take people seriously in their dreams and in their anxieties, in their criticism, as well as their policy proposal. So for me, this initiative is also a sign of European self-confidence. The future is in your hands. Is in your hands. Tal-aħħar, int vera mhux se terġa' toħroġ għall-elezzjoni smajtek tajda fl-erba' fost il-ġimgħa din. Ifhem jiena issa se nagħlaq kważi 3/4 ta' seklu. Il-Bibja tgħidlek illi l-ispenn naturali tal-ħajja hija 3 20 u 10. Ma naħseb illi wieħed irid dawn l-affarijiet iżommhom f'moħħu. Imma x'se tagħmel se toħroġ jew lex ma fhimx ir-risposta. Ir-risposta hija li d-deċiżjoni hija ma naħroġ. Se żżomm magħha ġifieri di. Hemm żmien għal xi ħaġa, hemm żmien għal xi ħaġa oħra, hemm żmien ukoll biex separju. Imma ma taħsibx li l-kontribut tiegħek jiġifieri inqisek issa mhux qed ngħidlek hekk għax quddiem għax taf kemm iġġielidna u kemm kritikajtek, imma naħseb li inti persuna li l-erf tiegħek għad għandna bżonnu ta' ġifieri fl-Ewropa mhux hawnhekk biss, ma nafx għalfejn twaħħal di mal-età u mal-Bibja, ma nistax nifhem. Kif anke tikkwota l-Bibja biex tirtira? Tikkwota xi ħaġa biex tirtira naħseb. Ma parti minn hekk l-erf ħatmu indispensabbli. Le mhux qed ngħidlek l-indispensabbli, imma importanti jew. Ma hemm mod kif tikkontribwixxi minn ċertu mod u hemm mod ukoll kif tikkontribwixxi bis-skiet u s-silenzju. Martin, insellmulek. Insellmulek. Intom diġà qegħdin tagħmlu xi ħaġa simili fuq in-naħal. Għalissa qed niġbru bej 140 organizzazzjoni madwar l-Ewropa, 1,000,000 firma, bażikalment favur is-saħħa kemm tal-dakkara ġifieri l-pollinators bażikalment, ġifieri naħal u affarijiet oħra ġifieri u wkoll is-saħħa tal-bnedmin ġifieri. Kif ukoll l-importanza tal-agrikoltura li hija sostenibbli. Ġifieri dik xi ħaġa oħra li qed nagħmlu fuqha.
Għaw Malta, bħalissa ġifiri wasanna f'nofs l-ammont ta' firem li jinġabru, ġifiri minn Malta ġbarna nofs 4,500 li jridu jinġabru minn Malta. Pero għadna ġifiri nofs riq. L-importanza tanna ħali għaw Malta ftit jafu forsi li għaw betu jħor 105 speċi differenti ta' naħal. Ġifiri barra naħla li tatina laser ġifiri tal-inqas 104 oħra li huma naħal li jgħixu fis-salvaġġ ġifiri. Ora, jekk hemm xi Maltin li jridu jgħinu f'din il-ħaġa jistgħu jidħlu mhux hekk? Yes, iva, li jistgħu jagħmlu jidħlu fil-page tagħna ġifiri www.foemalta.org u hemmhekk isibu d-dettalji kollha ġifiri hemm il-formola. Nirringrazzjawk. Ġifiri da hemm mekkinarju, stadina tal-naħal, imma jekk jinġabru 1,000,000 firma. U xiġri. Din hija Citizens Initiative, jekk fim sew. Ekku, Citizens Initiative. Illi ma għadux jistennew il-pjattaforma. Il-pjattaforma hija xi ħaġa li tmur oltre hekk. M'għandekx bżonn tiġbor firem. M'għandekx bżonn tiġbor firem. Il-Citizens Initiative hija mekkaniżmu, hija opportunità mogħtija lil kull ċittadin illi jekk hemm proposta li jirnexxilha tiġbor 1,000,000 firma minn għalija minn għall-inqas 5 pajjiżi membri tista' titressaq quddiem il-Kummissjoni Ewropea, il-Kummissjoni Ewropea tkun obbligata tikkonsidra. Valis, kieku kellek inti tagħmel proposta f'din il-pjattaforma xi tkun? Jiena inħoss bħala Ministru li ġej mill-ċken stat tal-Unjoni Ewropea kemm nixtieq li kieku aħna l-Ministri mhux qed ngħid biss tal-affarijiet barranin, ikonna ċans inqattaw 3 ijiem fil-ġimgħa f'pajjiżi differenti. Biex aħna nkunu nafu xi fisser immaġinani li nidħol fl-uffiċċju tal-Ministru Ġermaniż u nifhem xi tfisser tkun Ministru tal-Affarijiet Barranin tal-Ġermanja. U jinżel Malta u jqatta 3 ijiem hawn. Mela nirringrazzja lill-Ministru hawnhekk u lill-Elena hekk jien vera ħadd gost illi nisma' l-kummenti fuq idejat li qed għaddejjin jekk min jidħol f'din il-pjattaforma jinduna kemm hemm idejat, ġifieri minn kull imkien u minn kull għamla u forma u qies biex ngħidu hekk. U se nagħlqu propju messaġġ li għamel il-President ukoll f'din l-okkażjoni, il-President ta' Malta, l-Eċċellenza tiegħu George Vella. Irrid tibda billi nsellem il-kelliema distinti li qegħdin magħkom illum sabiex tiġi bnedija l-konferenza dwar il-ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Irrid insellem ukoll lil dawk kollha li se jingħaqdu magħna permezz tal-midja soċjali kif l-iskop tal-okkażjoni tal-lum huwa proprju l-inklużjoni taċ-ċittadini tagħna f'dan id-dibattitu. Dibattitu li għandu jwassal sabiex jipprovdi direzzjoni ċara l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea ta' xi jridu ċittadini għal-ġejjieni tagħha. It-tema ta' diskussjoni huma pertinenti ħafna fosthom it-tibdil fil-klima, is-saħħa, hekk kif qegħdin f'sitwazzjoni ta' pandemija li għaddejjin minnha, it-trasformazzjoni diġitali, ir-rwol taż-żgħażagħ, is-sigurtà, il-migrazzjoni u ħafna suġġetti oħra. Bi pjaċir ninnota li dawn it-temi huma riflessi fl-aġenda ġdida għall-Mediterran li adottat l-Unjoni Ewropea fi frar ta' din is-sena. Il-kontribut ta' Malta fid-diskussjoni dwar il-futur tal-Ewropa ma jistgħux ma jkunux marbutin intimament mal-futur tar-relazzjonijiet tal-pajjiżi tal-Afrika ta' fuq mal-pajjiżi tal-Unjoni Ewropea. It-tisħiħ ta' dan ir-reġun huwa kruċjali sabiex tinkiseb il-paċi u l-istabilità fil-pajjiżi ġirien tagħna fit-tramuntana tal-Afrika. Dan iwassal ukoll għal aktar sigurtà fil-Mediterran u fil-kontinent Ewropew kollu. L-għaqda u d-dialogu ma' dawn il-pajjiżi huma l-unika ċavetta sabiex inkunu tassew nistgħu nindirizzaw sitwazzjonijiet diffiċli li jwasslu għal soluzzjonijiet dejjema u li jkattru opportunitajiet ekonomiċi b'rispett lejn l-istat ta' dritt, il-governanza tajba u l-ambjent. Nixtieq li llum intom il-koll, ċittadini, soċjetà ċivili u istituzzjonijiet tieħdu sem attiv f'dan id-dibattitu rigward il-futur tal-Unjoni Ewropea li jolqotna direttament. Nittama li jsiru proposti li jaraw rispett fuq kull livell għad-diversitajiet li jħadnu ċittadini kollha
fil-waqt li nsaħħu aktar dak li għaqadna flimkien fiħdan l-Unjoni. Importanti wkoll li naraw l-Unjoni Ewropea li taħdem aktar bis-sħiħ kontra l-esklużjoni soċjali u l-faqar. L-inklużjoni ta' kulħadd fid-dibattitu hija fundamentali sabiex ikun hemm suġġerimenti li tassew waslu għal bidla li nixtiequ. 27 il-pajjiżi li jiffurmaw l-Unjoni Ewropea. 6 il-pajjiżi li bdew l-Unjoni Ewropea fl-1958. Dak iż-żmien magħrufa bħala l-Komunità Ewropea. Il-motto United in Diversity, maqudin fid-diversità. Inħolqot biex jieqfu l-gwerer u għall-ekonomija, fost oħrajn li jkun hemm suq wieħed bejn il-pajjiżi membri. (2012) L-Unjoni Ewropea tirbaħ il-Premju Nobel għall-Paċi. The prize is for all Europeans, and leaders from across Europe stood to show their support. 12. L-istirel li fija l-bandiera tal-Unjoni Ewropea. Il-Golden Stars, simbolu tal-unità, solidarjetà u l-armonija fost il-pajjiżi tagħha. 500. L-Unjoni Ewropea tiġbor fiha 500 miljun persuna. Fosthom jien u int. 83. Il-pajjiż bl-ikbar popolazzjoni huwa l-Ġermanja, 83 miljun. U l-iżgħar pajjiż Malta. Malta saret membru tal-Unjoni Ewropea fl-ewwel ta' Mejju 2004. And to our new members, I say, warmly welcome to our family. Our new Europe is born. Sitta. Ix-xhur li pajjiż idum fil-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Malta kellha l-Presidenza fl-2017. Wieħed. Il-kapitali tal-Unjoni Ewropea. Brussell, fil-Belġju. 3. It-tliet istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Il-Parlament Ewropew, il-Kunsill tal-Unjoni Ewropea u l-Kummissjoni Ewropea. X'jagħmlu? Fil-Parlament Ewropew hemm 751 membru mill-pajjiżi kollha. Il-mexxejja ta' kull pajjiż, fil-każ ta' Malta l-Prim Ministru, jiltaqgħu fil-Kunsill Ewropew darba f'xahar. U l-Kummissjoni Ewropea tħares tirrappreżenta l-interess tal-Unjoni Ewropea bħala entità sħiħa. Flimkien, dawn it-tliet istituzzjonijiet joħolqu l-policies u l-liġijiet li japplikaw fl-Unjoni Ewropea kollha. Il-Kummissjoni tipproponi liġijiet ġodda u l-Parlament u l-Kunsill jaddottawhom. Wieħed. Il-Kummissarju li ġej minn kull pajjiż. Il-Kummissarju Malti Elena Dalli. 6. Il-membri parlamentari Ewropej li Malta għandha fil-Parlament Ewropew. 24. Il-lingwi uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Fosthom il-Malti. 19. Il-pajjiżi li jużaw l-euro. Bħal Malta. Jiġifieri meta ssifer tista' tħallas bl-istess flus f'dawn il-pajjiżi. 9. 9 ta' Mejju huwa l-jum uffiċjali tal-Unjoni Ewropea. Jum l-Ewropa.
Of course it can weigh, chop, grind, grate, steam, whisk, mix and boil. But for the first time ever, new cooking modes add more haute to your cuisine, giving you more wows and yummy mummies. More tenderness made effortless. More homemade yogurt and cheese. More pulled pork at the next garden party. More taste highlights by adding roasting aromas. And caramel creations prepared in a jiffy. The new Thermomix is cleaner, more powerful, and psst, it's quieter. With a way larger display, a highly intuitive user interface, and recipe recommendations, making the best homemade meals easy peasy. Built-in Wi-Fi and Cookie-Doo provide daily inspiration, with over 40,000 guided cooking recipes created and shared all over the world, regardless of which device you use. And the best part? It gets better and better all by itself. Smart at heart. Just like you. TM6, the all-new Thermomix by Vorwerk. In Malta, we don't say